Non stand now. Așa, așa nici un pic bine. Care triumfare ce ce zioni de. La va te zisti. Ale ca punto ta na pis. Han el copeto. Ah, na. Un el po. Anzi, carro triumfale sezioni A+, no? A+. Ta ta odim lei, ya. Na ta odim lei. Ci consegna a me. Sezioni triumfale sezioni de. Da cri hai copeto u mahna bis, un el po mahna bis. E lo sorta hai con al mistid, no? Normalissimi tagħna. Għax għana maħniex normali. Għax għadna l-lum, kifet tal-Markizi għadna. Għadna jgħidlek veran disħana ma kullim kien jien l-lum. Vera bi ħosni kont l-lum. Għax barra naqra. Għax sewdi għajduli għala saqaj, kaotik. Xinu sewdi kif irrit? Kif trit, xi. Ej da home! Imma dik ir-risa. Ej anġel dur-risa, ej anġel dur-risa. Ma jesġiġ s-sriet, da jie. Ma tiftakar dik il-loba mniħer ma mniħer. Aħna widna ma widna. Aħna risa ma risa. Risa ma risa. Il-karnival it-tajjeb sissa, sissa ħanejdu hekk. Naħseb illi kien wieħed temp kien tajjeb sissa tajjeb. Iwa, iwa, imma wieħed mill-isbaħ karnivali sissa. Nittamaw illi tibqa' tippermett jibqa' jippermett it-temp ħalli proprju l-aħħar jumej tal-karnival iggawduhom ukoll tajjeb. Dawk li jħobbu l-karnival għandhom xalata propju f'dawn l-aħħar jumej bħalma kellhom xalata propju f'dawn l-erba' tiegħi. U dawk li ma jħobbux il-karnival jumej biss jonqos. Nhar l-erba' kulħadd għas-sagrifiċċju mod. Tajjeb. Hej! It-tfanna tal-Brazil, ħniċċa. Tal-Brazil? Ah, jien issa ddeċidejt li dis-sena tat-tejt konni. U s-sena d-dieta pali dancer. Bil-werqa sejrin hekk, bil-werqa. Kont jilbestejfa. Ma daw ma tistax tagħmel hekk ta'. Daw si post hekk. Taf xi tfanna, taf xi tfanna. Le, le, maskarejt it-tfanna. Maskarejt. Għax dak mhux ta' tal-kostumi. U jiena hej! Sur direttur it-tfanna. Ma tagħmel. U ħadejdlek, maskarun. Maskaru prima klassillu, prima klassillu. Isma, din innaħanna l-Marie Claire illi tiġa Paola attenta l-lu, kħi. Għara jieġġibti la kostum, nisma taf sena millek, norbotu l-ek, jek, ta. Norbotu l-ek. Ne, eksa biħda. Imma Marika t-rabja miej tal-lu nwar. Merba l-Marie Claire Lombardi l-istilista ta' xartana li tiġa bdita d-deja bil-ħidma ta' xemmek. Dal-għad il-ta' oma doktor. Tal-maskarejt kif inni tal-maskarejt? Bitfaħinna maskarejt. Dal-għad il-ta' oma doktor Rita Mikallef, maskarejt dik. Maskarejt. Ċaddu s-jassa. Le, sejtu. Tistan fucking u batanna, u batanna l-oroskopju. Tajjeb. Ħallini xaġġa tani għata dal-ħodu. Ah, la ħazin. Ma nafx għal, għaslimtu. Xaġġiek għal. Issa naraw xaġġa. U nkomplu ma jkomplix. U bat, sen il-taħu ma mek zammit, l-opinjoni s-satana, ser nitkelmu dwar ħafna punti li ġraw propju dan il-weekend frostom il-jene, il-program tal-jan li ġawaw Malta, ta' fuq. Ejwa, daħlu l-parlament. Ejwa, issa nitkelmu naqra dwar u koll ma mek zammit. U nittamaw l-insibu. Għu nisem ġawaw, tu kienu konna morru l-Italia u koll. Ittara. Arana, Arani fuq iċċeril taljan. Jina nejdlek de Filippi tir-reżenja. Daklu li ilek. Ullu bukoll ikodna ċans namlu naqra ta' kompetizzjoni. Però jena raw naqra l-atmosfera. Piazza San Giorgio bħalissa. Kif il-ħin nistgħu ntellgħu l-arloġġ ton kamil. Ħi, tellha naqra l-arloġġ. Ġita ton kamil la tagħha dan. Għax issa hekk irida. Grazzi għal Skyline Webcams kif il-ħin għax issa bla nuċċal illum. Kif il-ħin huwa id-disa' u tliet minuti jidher illi tiġa bdew jinġa. Jabru u koll xie parte xie parte. Il-ġima na l-siftin tlajt sawdex. U fuq il-vapur insertajt il-banda. Paola u banda fuq vapur. Imma li jek xie ġrali. Tista timbaġi. Li xtaqt inqumna mel-venja. Imkun għad għatek sejjerek bis. Ettek kien qom nisfenjina. Tkun kbira. Allura għadbil. Jitzaqlaq il-vapur. Jitzaqlaq il-vapur. Dini. Sabiħa, għolli jenna sur direttur. Ma jgħidri fil-naħġ, jgħidri daw s-simma. Daw, daw, ek, daw, ek, kara. Ek. Ek, u bat l-ura. U l-er, u s-sejn ek, kibi? Ek. U bat id-dur, ek, paw, ek. Ek, ek. Bat intija, ek. Jien kien jaf x'jien jagħmel ma batniex dak iż-żmien. Għax arani biex nimxi hekk. Jiena vera toġobni dik l-epoka. U mbagħad tiġi inti u daqshekk.
Jina tini nitxaqla ek. Sur direttur, tina inniftakar meta tal-lum, u l-lum natu merħba l-Ivan Baldacchino, għalix Antwan il-direttur tana kif rana ek tal-qlim. Għalax l-lum ġija situraċer. Illu għanna ħafna nisġodda. Illu għanna ħafna nisġodda. Fostum, mela sur direttur, Ivan. Smakom, konna preparajna illi nilbsu l-kostum il-biraħ. Iżda, wara r-respons tant pozittif illi kenna il-biraħ u di bis-serjetà. Kemm int ħelwa dal-għodu? Ux. Ħani ranġalek. Ranġalek naqrax. Għasu Otilja naħseb ħarbatti la Sara. Għax, mandiċ mera. Prosi, tħi. Prosi. Kontet nejt li oriġinarjament aħna preparajna illi nilbsu il-biera tajjeb għal-program speċjali tal-karnival. Eżatt. Però wara rispons tant pozittiv. U dan mhux bi bluff, dan bis-serjetà. Il-biera kienna. Il-biera kienna, George, il-fuq minn 1000 U 500 like, xi 1500 xi ħaġa. Fuq ir-ritrat illi tellajna l-biera. Eżatt. Tajjeb, issa jgħin naqra law. Kunna naqra lejn in-nofsur direttur, ħalli nippużaw naqra. Tajjeb, nippużaw naqra, ħa niġu hawnhekk. Indur naqra fuq dik, hekk. Ejja naqra George, hekk. Senna naqra ħa nagħmlu ilek naqra. Ħa nieħdu ritrat u ntellgħu f'idejk George, tajjeb. Ara ħa jieħdu r-ritrat, ippoża Paul, ħi. Għadu taħt. Xinu fa? Issa mela unuftiti għor intellaw fuq il-paġna tagħna ta' Facebook għalhekk idħlu Espresso TV, il-paġna tagħna ta' Facebook. Ejja ħankomplu nżidu l-likes fuq il-paġna tagħna. Jiġri tfanna dik. Ajħu. Ejwa. Però llum apart inżidu l-likes fuq il-paġna tagħna, tgħid jirna xi naqbżu it-target tal-bieraħ fuq ir-ritratt tal-lum. Jiena ma saġġi ħofna la kbira għax biżejjed. Le, pereżempju l-bieraħ tlabniku 500 like, imma tellajna triplu. Nisperaw, nisperaw. Grazzi. Aw, għedli fanna ħajħom. Xidillek minn. Ħanejdlek, jisek Franċis jena l-fuq zimer. Isma, nisċek nir-ingrazzja l-Marika. Nisċek nir-ingrazzja l-Marika minn l-Win War u l-Nowel, illi ħadu paċenzja bina. Le, dak mux jek. Ej, Snow White Lowell. Snow White Lowell. U, sta mux xut l-ewel ottini. Emmi, jedna raw il-Marika, emmek għal għadu għadna l-trat maħħa. Għat li konnet. Għara, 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 Pawli, l-lun ġaftemna li għandek naqra partijiet mill-kostum. Naqra. Uwija billi tkun għanoti snawa. Għaxi kon nantella u PG kella. PG, polet għafa. U kull ħarbit li minna, PG tfisser parental guidance. U jisir, mela bil-bikini. Mela bil-bikini ma jidirx naqza, ek. Allora l-bahar PG? Il-bahar A-O. A-O, għadel t-sobi. Imisma, għakja musabja, s-sinta minnek. Vera, vera, vera. Il-lum, Paul, kontet nejt, min jaf, kemem tfal, illi bħalissa tidla, Mami, Daddy, Snow White! Għarajt l-om bidi, Paula. Dieta, għali, għat uqt l-isfin. Issa nirranġa u l-ek naqra, min jaf Marika bħalissa xtitħa, Marika tal-win war it-tarana nsilmula u grazzi tal-paċenzja li ħadet bina xil-bira, fara li kena responsan tajem. Eġena ċempilni għedna Marika. Itlibbisna xi ħaġa oħra. U libsitna. Grazzi ħafna Marika. Jimmu ta' ċari. Isma. Nista' nsiġġerilek xi ħaġa. Ngħidli. U ngħaddu naqra bord daw. Jien qed nara vera jisraqlek. Jien ġennint il-kelma propja. Jien kħajjeħ ngħidlek missek tagħmlu hekk ta'. Għaddejja bord bħalissa, tellajta bord. Look, vot Iva jew le. Iva, proset, Viktor. Iva, George, għax il-lum reżanna l-George, flok Peter, għara George, jek, jek, jek. Hello, George. Million dillion euros. Għax da per esempio, dillion, biex niftakru najdu million, allora million dillion u euros. Jina ġobni. Taħseb, jek jow bin-nokli, Paula, bin-nokli? Bin-nokli għahir għallek. Ivi, minn dal bala l-ektim biex kolla, minn hob demba minn hob raza. Engi, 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 xini tifvota? Engi, ma l-għatna għalli għamlu ek. Ek? Engi, ma l-vot? Kifini? Rodrik tal-ħamrun. Kifini Paula jew kif kienet? Fuq il-wan. Kifini? Ej saħej, Paul, eh? Ah, nej, vot unanim għandi. Redent ta' Bormla. Bin-nokli. Għanna t-nej, għanna t-nej. Umbad di għan għandaw li nilqaw maħna li d-direttu li jissa sar papa. Antwan, congratulations l-ewwel net l-Antwan u l-Nicolet. Tuf kem ġijajin? U ma meċċej bejnietna dan.
Kul ma min ħares liha, u ejja ħares liha. Bizzid, espresso ħi. Waħna tant aħna kbar, li mhux bin. Faklunna Martina u Valentina. Martina u Valentina. Jina deluża, ja? Jina deluża. Għal se fost semmi Paulina u Wejnina. Jina kien għalli li ħajsemmi għalija u għalli. Paulina u Wejnina. Paula u Wejnina. Imma zimni, Valentina sej il-Valentino. U Martina ma nafx għazis, u jiva saħġek. U daħseb biex jaqblu. Issa nsaqsu Nicoletto l-lant, ma tebbi ma jgħalbna. Nawguraw l-om, u għahna konna ottu, u issa ġejna. Għaxra, għaxdifni. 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 Għanejdlek, jina nejdlek! Mela, senjuri, illum għamilna stħarriċ xjentifiku bejnietna, għara senjedlek, nar it-tnejn irridna rakik. Il-ħsib emmijat. Għax għada għanna program speċjali, għara, għada. Eħe, tasso, idħlu fuq Facebook, għara, jistam l-għu nuftit. Jistam l-għu ritrat. Jistam l-għu ritrat stana, tajjeb, u kommentona fuq il-kostum, jek ti preferux il-Pawla, ek, tajjeb. Issa, għada, ħabiba tijaj Pawla. Peress li għada San Paolo l-festa tijak. Tajjeb. Mandik xans immur. Mandik xans immur għax tiġi tagħmel il-programm u għada ma jiftħux. Tajjeb, il-ħamis ħbieb ħalam l-programm speċjali. Ħajkun programm totalment differenti mis-soltu. Ħajkun hemm mistiedna mhumiex regolari. Ġifri taf li aħna kulli. Espresso with a difference. Espresso with a difference. Hashtag difference. Hashtag snow white, hashtag haircut. Il-ħamis wara li għandna programm speċjali għandna naqra ta' board meeting. Tajjeb, ul-ġimma nal-ul-ġimma. Fil-kas mur għamlu fil-weekend. Għal-Valentino! Sej għamil għal-Valentino! Ġifir vera, għanna mlu għek. Nar it-tnejn t-tġijak għal-program. Iswet ukoll? Ejja nejdu mux iswet imma kannella skur. Alright, alright. Għax nibżan niġi palli da. Għandi problema. Għax hekk issa' hu kirrani b'xari twil. Uftemna l-Valentine li morru niklu u mullu bxar qasi. U ma jarafniex, ejdli xnaħ. Jina taf xnaħ fin ejt? Ejdli. Fejt tħolli mħabba memx kondizjonijiet. Terms and conditions apply. Ma tistax tgħid jina lill-Pawla nħobba għax-xara nokli pereżempju. Lill-Pawla titħobba Pawla. Kemm. Issa x-xara nokli. Xara lix. Xara. Ekkux ħoxna, ekkux il-qiqa. Ekkux fija volarba, ekkux kwieta. U li kwieta ta'. Imma ħanejri, ħanku fuq il-televiżjon għandil għada. Bonġu sinjuri. Nar it-tnejnek. Nar it-tnejnek. Tajjeb. Tlaqna bin niftakar meta sur direttur. Isbaw, tina naqra mużika, ek? Ek, tina naqra ek, hit għal-Brazil. Brazil. Pawġa f'temna, tinsiex il-PG. Titċaqlaġ. Itfanna tal-Brazil, hija xadaw nistgħux indoqgħu għax għal ġimgħa nkbiegħu. Għadha jibda r-randan. Għadha xorta ħankunu magħkom ħbieb alla volja festa, espresso. Mhux kattiv fid-dirett. Għax issa mġed torqod id-direttur. Għalli nara hu mien hu kulħadd. Espresso kien għamel weda fil-bidu tal-iskeda illi nkunu magħkom dejja. U anke kamilna fil-vaganzi tal-miliet, anke kamilna fil-miliet innifsu, anke ħanamlu għadha. Tajjeb. Isma' id-direttur, it-tfali waħda tal-Brażil. Ejja ħantu, ejja ħantu. L-ewwel tibda slow hekk. L-ewwel tibda slow. Ek, isma, attenta xib ta' sfin tisfen, għax mill-li jider nitilaw fuq Facebook nisnu. Ej, ek, ikun kontin nisan diku. Għax jett jirrikordjawna u jitellawna Facebook, eh? Isma, sa' dan it-tanti 19 il-minuta, jina u Pawla, il-program Espresso sen il-taqaw ma' l-podologista minna unu t-tibdow sejni. Ma' t-tibdow nis-separaw, eh? Ek. Issa tini ċax, xinnej dik bda ċax. Eh? Tina taqra mużika, redent. Kulħadd jisfed, kulħadd jipprepara l-kuċċarina li marfa ħalli nċekxku. Tajjeb? Ek, issa mbagħad id-dur indirett. Ek, bil-mod, bil-mod jiex tibda, bil-mod, bil-mod. Bil-mod. Attent għax dal-waqt il-qalxiet, dal-waqt nieżel. Eh? Bil-mod, attent għax għarek, paw. Inti għandek tiċċekċek, ma tistil ċekċek. Eh? Dak ma ħjel ċekċku l-kameras. 1, 2, 3. Hey!
nistan it-taqlaq mux qalbira. Mela surti l-turtina n-niftakar meta, n-niftakar meta propju tal-lum illi jew kol minna li hija assoċjata mal-karnival, ħajtina d-direttur niftakar meta. Ċaża għandu nas. Miski barra qadi tal-lejl. Niftakar meta, di vera kont niftakar għajt. Kont immur l-iskola bil-kostum tal-karnival, rasim imlija li tiegħi uniku. Biex imbagħad insib nofs l-iskola libsin ta' Zorro bħali. Għax intom dejjem ta' Zorro, aħna dejjem ta' Cinderella. Konni kupjatir u jkolli arja li minalija li besta Zorro, li besta Zorro waħdi. U mbagħad immur l-iskola nibda nara l-insieħbi, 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 l-insieħbi kollha libsin ta' Zorro wkoll. Intant, intant. Imma x'ikien hemm offerta ta' tixi maskla u jtuk sitta magħha. Mela kienet bieħha. Nibdew ġejjin naqra għas-serjetà. Sa dan it-tant ir-ritratt fuq il-paġna tagħna ta' Facebook telha tajjeb, jiġifieri tistgħu tikkummentawlna hemmhekk, anke tikkummentawna fuq il-kostum, grazzi għall-Lewin War. Eh, tlebbiex ikkummentawli ħabba ċari. Le, mettilhomx. Eh, tara basta. Ma mhux qed jarawna qed ngħidulhom. Ma mhux qed jarana. Ikun qed waqt il-break tax-xogħol, eżempju. Le anke mix-xogħol jarawna, ma tafx li anke speċjali fuq l-aħbarijiet għax jarawna mix-xogħol. Tfakkarnix. Aħna minn kull imkien jara mill-hemm kas jarawna. Imma llum bil-vaganzi naħseb bil-vaganzi. Jien bejnietna laħs ngħidlek minn fejn kienu jarawni. Għax ħanejdlek mhux headlines titla. Mux ħedla jistitla? Tgħid li xejn. Mela, illum filgħodu. Nilqgħu mala l-podoloġista Andrew Cicluna. Bonġu Andrew. Illum ġifieri. Inti jekk tittoqgħod illum. Isni robotta. Forsi, ma tafx kif ma titċaqlaqx. Illum Andrew ser inkomplu nitkellmu dwar issa għajn f'persjoni anzjani. Tajjeb għax il-ġimgħa l-oħra ma għax bil-ħriġt minn ma kellix iġġalti naraw kollox. Kemm ħallejt affarijiet barra u kemm da. Mela, ħanibdew anke permezz. Eħ, aħna xar minuti għandna. Ħanibdew anke permezz tal-slides naraw propju. L-ewwel waħda kienet.